Illum nagħmlu tifkir ta' San Silvestru. San Silvestru kien liben ta' wieħed Ruman jismu Rufinu. Il-Papa San Marcellinu ordna ħassis dak iż-żmien ta' paċi qabel bdiet il-persekuzzjoni ta' Dioklezjanu. Imbagħad fil-persekuzzjoni il-qaddis weraq qlubija l-iktar kbira. Fi żmienu saru l-abbdikazzjonijiet tal-Awgusti Dioklezjanu u Massimjanu. Ra jseħħ ukoll it-trijomf ta' Kostantinu l-Kbir fis-sena 312. San Silvestru nħatar bħala suċċessur tal-Papa San Milizzjade, it-33 Papa fis-sena 314. San Silvestru mexxa l-Knisja baqal u b'responsabilità kbira. Meta l-Knisja bis-saħħa ta' Kostantinu l-Kbir ħarġet mill-katakombi. Permezz ta' delegati tiegħu San Silvestru l-ewwel ħasem fil-Konċilju ta' Arles fis-sena 314 li kkundanna l-ereżiji ta' Donatisti u wettaq il-validità tas sagramenti amministrati mill-eretiċi. Approva il-Konċilju ta' Anċira fejn twaqqaf li l-mitinbin indiema għandhom jiġu milqgħu lura fil-Knisja ikunu x'ikunu dnubithom. Fi żmien il-papat tiegħu inbnew il-knejjes kbar ta' San Pietru, ta' Santa Croce, ta' San Lawrenz Fiori Lemura, ta' San Silvestru oħrajn. San Silvestru miet fil-31 ta' Diċembru tas sena 335 wara li kien ilu Papa 21 sena u 11 xahar. Difnuh fiċ-ċimiterju ta' Priscilla f'Santa Salaria.